Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Ewropa teħtieġ pjan konkret dwar l-immigrazzjoni regolari. F'attività politika fil-Mosta sostna li min fl-24 ta' Mejju jastjeni mill-vot ikun qed jibgħat messaġġ li m'hemmx bżonn dan il-pjan li jibdel id-direzzjoni tal-Unjoni Ewropea f'dan il-qasam. Tkellem dwar kif huwa Martin Schulz, il-kandidat tal-President tal-Kummissjoni Ewropea f'isem is-Soċjalisti Ewropej li jimpenja ruħu li jekk ikun elett jaħdem fuq pjan simili. Il-Prim Ministru Muscat tkellem dwar il-ħtiega ta' sistema fejn dawk kollha li jixtiequ jemigraw lejn l-Ewropa minħabba problemi ta' gwerra f'pajjiżhom japplikaw għall-ażil. Hawn ikunu l-istituzzjonijiet Ewropej li janalizzaw il-ġenwinità ta' kull każ. B'hekk meta dawn l-immigranti jiġu aċċettati fl-Ewropa, il-pis tagħhom jitqassam bejn 28 pajjiż u mhux minn Malta u l-Italja biss. Sistema legali bħal din mhux biss tagħmel differenza f'pajjiżna iżda tajn ukoll l-immigranti biex mingħajr ma jkomplu jħaxnu l-but ta' min jirranġalhom biex jidħlu fl-Ewropa legalment xorta jgawdu mill-protezzjoni tal-Ewropa b'mod legali. Din il-politika komuni proposta minn Martin Schulz tikkontrasta bil-kbir mal-attitudni tal-Unjoni Ewropea li s'issa m'għamlitx biżżejjed dwar din it-tema. Jekk tibqa' d-dar fl-24 ta' Mejju qed tgħid lill-Ewropa ibqa' tagħmel xejn. Jekk minflok trid li dwar l-immigrazzjoni ikonna iċ-ċans li jkun hemm bniedem li jrid għall-ewwel darba jagħmel xi ħaġa ġdida u serja, oħroġ ivvota għall kandidati kollha tal-Partit Laburista.